L-Ermalta kienet kruċjali sabiex tgħin lill-pajjiż jiffranka 5.5 miljun euro fi spejjeż sabiex jaslu pajjiżna madwar 800 tunnellata fi provisti mediċi sabiex jintużaw mill-ħaddiema tas-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna fl-isptar Mater Dei tul il-pandemija tal-COVID-19. L-Ermalta kellha rwol importanti ħafna fin-negozjati li waslu sabiex dawn il-provisti jaslu f'pajjiżna permezz ta' 8 titjiriet speċjali operati mill-ajruplani Boeing 77 Freighter tal-Qatar Airways. Kieku mhux għal dan il-qbil mal-imsieħba kummerċjali tal-Ermalta, kieku l-Kumpanija tal-Ajru Nazzjonali kien ikollha topera madwar 100 titjira minnu lejn iċ-Ċina sabiex tkun tista' ġib dawn il-provisti, xi ħaġa li kienet ser tkun loġistikament impossibbli. Dan hekk kif l-ekwipaġġ tal-Ermalta kien jispiċċa jkollu jinżamm kwarantina kemm fiċ-Ċina kif ukoll f'pajjiżna. Għalhekk minħabba li l-Ermalta ma kellix il-kapaċità li ġib dawn il-provisti mediċi f'qasir żmien, il-kap eżekuttiv tal-Ermalta Clifford Ketkuti, assistit mill-ħaddiema tas-sezzjoni tal-merkanzija, bdew jaħdmu ma' bosta operatur internazzjonali tal-loġistika. Biex permezz ta' relazzjoni kummerċjali tajba li l-linja tal-Ajru Nazzjonali għandha mal-Qatar Airways instabet soluzzjoni viabli u irħas sabiex jinġiebu dawn il-provisti f'pajjiżna. Minflok il-fondi frankati ġew użati sabiex pajjiżna jkun jista' jikseb iżjed provisti mediċi fil-forma ta' PPEs u maskli li setgħu jkunu użati mill-ħaddiema fil-qasam tas-saħħa.